Michael Falzon jaqbel kompletament mal-attakki illi l-Prim Ministru Robert Abela wettaq fuq il-ġudikatura u fuq il-ġurnalisti tnejn wara nofsinhar f'Kastilja. U minkejja l-kundanna minn bosta NGOs sansitra mill-Istitut Ġurnalisti Maltin, il-Ministru Falzon saħaq illi jaqbel mal-attakki tal-Prim Ministru. Inti tikkundanna l-attakk fuq il-ġurnalisti li sar il-bieraħ minna tal-Prim Ministru? Ara, il-pożizzjoni tal-Prim Ministru ħankun ċaru skjetti għall-pożizzjoni tiegħi. Ġifieri qed tikkundanna. Nerġa' ngħidlek, il-pożizzjoni tal-Prim Ministru hija 100% il-pożizzjoni tiegħi. Tikkundanna l-ġurnalisti ġifieri intu wkoll. L-IGM flimkien ma' bosta NGOs fosthom l-adtus u anke akademiċi ikkundannaw tali aġir tal-Prim Ministru fejn saħqu li dan huwa teddida demokrazija, diskors perikolus ta' tixwix u mibeda lejn min qiegħed iwettaq xogħol sabiex jissalvagwardja d-demokrazija ta' pajjiżna. Akkuża illi issa anke Michael Falzon qiegħed jaqbel magħha u li kif spjega l-IGM ma tfisser xejn ħlief illi qed jiżra l-idea li l-ġurnalisti huma l-edewwa tal-istatu tal-poplu. Domanda tiegħek ġejja minn min u qasaqsewk qalulek biex tgħidha dak li qed jippruvaw joħolqu instabilità fil-pajjiż u qed jippruvaw jiddestabilizzaw il-pajjiż, l-establishment ejja. Staqsini x'il min tirrappreżenta jifformax parti mill-establishment għax ikollok risposta ċara minn qabel. Saqsini. Ma nafx xi tajt. Saqsini. Ma fimtekx. Mistoqsi għal darb'oħra minn Net News, Michael Falzon sansitra qabel mal-attakki ta' Robert Abela fil-konfront tal-Maġistrat Gabriella Vella b'imminar ċar fuq ix-xogħol tal-ġudikatura. Taqbel mal-attakki li qed isiru mal-Maġistrat Gabriella Vella? Mhix kwistjoni naħseb ta' attakk, hija kwistjoni ara f'demokrazija vera għandek tliet poteri. Il-famuż checks and balances. Jekk hemm bżonn li jkollok checks and balances, tlieta li huma man-tas. Periklu jibda jekk ma jkollokx dak check and balance. Michael Falzon mhux biss kien Ministru ta' titmexxija ta' Abela, iżda kien jagħmel parti wkoll mill-kabinett tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat fl-istess żmien illi lura fl-2019 u fis-snin ta' qabel kienet wettqet kampanja orkestrata kontra il-medja u l-kmamar tal-aħbarijiet f'pajjiżna. Għaldaqstant, diversi persuni qed jinsistu li minkejja li issa dow is-snin il-Gvern tal-Labor għadu ma tallem xejn. U minkejja l-appelli, il-kundanni u l-kritika minn suppost jissalvagwardja d-demokrazija u xandir ħieles min jappella biex inħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu qed ibaxxi rasu għal ta' fuq. Il-pożizzjoni tiegħi hija l-pożizzjoni tal-Prim Ministru. Francesco Catania, Net News.